Ġie firma ftehim li permezz tiegħu l-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS u l-Università Internazzjonali ta' Kobe li toriġina u topera mill-Ġappun se joffru kors fl-International Hospitality Management fi grad ta' baċċellerat. Dan il-ftehim jippermetti li studenti Ġappuniżi interessati jitlu għal dan il-programm ta' studju u wettqu l-ewwel sentejn tiegħu jistudjaw f'pajjiżhom u fl-aħħar sentejn f'Malta. Il-kurrikulu tal-programm ġie mfassal b'mod metikolus bil-għan li introduċi tagħlim avvanzat, xogħol ta' korsijiet komprensivi u taħriġ prattiku. L-iffirmar bejn iż-żewġ istituzzjonijiet seħħ fil-preżenza tal-Ministru għat-Turiżmu l-Indafa Pubblika Clayton Bartola li taħtu jaqgħu l-ITS u ċ-Charge d'Affaires tal-Ambaxxata Ġappuniża f'Malta Tadahiko Yamaguchi. Kommenti li tagħna l-Kap Eżekuttiv tal-Istitut tal-Istudji Turistiċi, Pierre Fene, u semma kif l-entità edukattiva lokali se tkun qed tiftaħ aktar il-bibien tagħha, speċjalment għal dawk l-istudenti li speċjalizzaw fl-ospitalità u t-turiżmu biex jiggradwaw f'Malta. Huwa dejjem tajjeb li l-istudenti tagħna tal-ITS ikollhom studenti magħhom li huma internazzjonali għax it-turiżmu huwa magħmul minn kulturi differenti, allura il-fatt li anke meta qed jistudjaw qed ikollhom esperjenzi ma' studenti ta' kulturi differenti dak se jittrażmettuh eventwalment meta jmorru jaħdmu fl-industrija tagħna. Ir-rappreżentant mill-Università Internazzjonali ta' Kobe, il-professur Dr. Shigenori Shimoda, għalinna kif kollaborazzjoni bħal din u waħda rari u qed jistennew li tkun waħda fit-tul biex tħalli l-frott tagħha kemm għall-istudenti Ġappuniżi kif ukoll għal dawk Maltin. Din hija esperjenza prezzjuża ħafna l-istudenti fejn anke għall-Università tagħna din il-kollaborazzjoni hija waħda rari ħafna li ssir bejn il-pajjiżi Ewropej u l-pajjiż Ġappuniż. Nittamaw li tkun kollaborazzjoni tajba ħafna kif ukoll esperjenza sabiħa l-istudenti tagħna kif ukoll għal Malta u għal Ġappun. Il-Ministru għat-Turiżmu Malti għalli bil-ftehim qed jitkompla x-xogħol fit-titjib ta' livell edukattiv lokali waqt li jiġu offruti opportunitajiet lill istudenti Ġappuniżi biex jagħmlu dawn l-esperjenzi dabdil fit-tkattir tal-edukazzjoni tagħhom fil-qasam turistiku. Aħna nemmnu li l-edukazzjoni hija ċavetta għas-suċċess u għalhekk irridu nkomplu noffru iżjed opportunitajiet sabiex anke fil-qasam turistiku nkomplu nilħqu l-livell ta' eċċellenza li hemm bżonn biex verament ikollna turiżmu sostenibbli tal-aqwa servizz għaż-żmien li ġej.